Ejja nkomplu l-istorja issa mill-1963 li kienet sena importantissima ħafna għalik għax ta' żgħira ta' 7 snin tlift il-papa tiegħek. Kif tkompli l-istorja? Fil-fatt fil-1963 jiena tlift il-papa tiegħi meta kellu biss 50 sena, jiena kelli 7 snin u niftakar il-papa tiegħi ma mietx Malta, miet l-Ingilterra wara li kien għamel operazzjoni f'qalbu. U niftakar illi sirna nafu permezz tat-telefon u għadni niftakar dikinhar hemmhekk jiena tlift it-tfulija tiegħi. Jiena ta' 7 snin waqaft milli nkun tifel u kelli nerfa' il-pis tal-familja. Jien kont il-kbir, il-mama qatt ma kellha ambizzjoni li tidħol fin-negozju, però kellha mingħajr ma ridet tara kif tagħmel u tmexxi n-negozju li dak iż-żmien ma ninsewx 1963 il-mara f'Malta kienet għadha biss fir-ruoli ftit ruoli ta' jaħdmu mal-gvern, komplement ma kienx hawn. Privileġġi ftit kellha l-mara wkoll. Liġijiet kontra n-nisa kienu widespread, però ħażin jew tajjeb kellha tagħmel u tara kif tmexxi l-familja u tipparteċipa fin-negozju tal-familja. Sfortunatament fit-3 snin l-4 snin ta' wara mietu iż-żewġ ħutu l-oħrajn tal-papa tiegħi. Ġifieri it-tieni ġenerazzjoni mietet. It-tieni ġenerazzjoni bejn is-63 u s-67 sparixxiet. F'dak il-perjodu nkunu inxtara is-sem tal-kbir, tat-tiju tiegħi il-kbir, u kien fadal aħna u Tiju Giuseppe. Fil-fatt, dak iż-żmien in-negozju għadda minn transformazzjoni enormi. Mela, niftakru dak iż-żmien it-taxxa tas-assoċjazzjoni kienet waħda qawwija ferm. Fil-fatt, il-familja tiegħi kellha tbeħ sensiela ta' shares f'negozji li ngħidulhom mhux kor illum biex ikunu jistgħu ħallsu it-taxxa tas-assoċjazzjoni. Dan kien tagħlima kbira ħafna għalina. Il-papa tiegħi ma kienx mistenni li ħajjiġi nieqes ta' daqshekk żgħira. Però mill-ewwel ħadna azzjonijiet biex xinniġu biex aħna issa li t-tielet ġenerazzjoni mill-ewwel kienet tagħlima għalina biex nkunu ħafna iktar attenti kif nistgħu ngħaddu n-negozji tagħna għar-raba' ġenerazzjoni. Aħna fil-mama tiegħi mexxiet in-negozju għal 18-il sena sħaħ. Sakemm intom kbirtu biżżejjed qed nassumi li tistgħu tmexxu. Għax dejjem kienet tad-disciplina jien ma rridkomx tersqu lejn in-negozju full time qabel ma tmorru tistudjaw u tiġu kwalifikati għax l-istudju huwa xi ħaġa li tibqgħu tgawdu minnu il-ħajja tagħkom kollha. Fil-fatt sew jiena u sew Michael li huwa ħija u li huwa fin-negozju tielet ġenerazzjoni konna jien u ħija u oħti wkoll kellha sehem fin-negozju, imma dik iddeċidiet li tbeħħu sema very early fil-bidu. Ovvjament jien u Michael għamilna dak kollu l-istajna biex inkabru n-negozju. Il-għaliex aħna dejjem fimna li n-negozju għalina huwa xi ħaġa li ġej ħadmu għalih ġenerazzjoni ta' qabilna. U aħna rridu ħalluh għall-ġenerazzjoni ta' wara. Ġifieri aħna dejjem għalina dan huwa vjaġġ. U intom għaddejtu minn snin li raw ħafna bidla f'Malta. Malta. L-affarijiet bdew jinbidlu fażi iktar maġla. Spjega li ftit, forsi x'ġara u x'għamiltu intom biex il-negozju jibqa' jikber f'dawk il-kondizzjonijiet? Jiena u Michael fil-fatt ħanna fil-1977. Ovvjament kelli xi bejn 20 u 21 sena u Michael iżgħar minni kellu bejn 19 u 20 sena
U bdejna n-negozju. U ovvjament ikkonċentrajna dak iż-żmien kien hawn l-import substitution policy. Il-gvern ta' dak iż-żmien kien jipproteġi lil kull min imprenditur Malti biex jistimulah. Mela inti jekk inti trid tagħmel il-fażola fit-salsa, jien minn barra nimponi min irid jimporta l-fażola fit-salsa nimponi taxxa għolja biex jagħti spazju s-suq tagħna li hu żgħir biex dak li jkun jinvesti fih. Fil-fatt aħna ħadna opportunità kbira u għal 10 snin kull sena bdejna nidħlu u nipproduċu prodotti differenti. Fil-fatt meta il-papa tiegħi u uħutu waqfu l-fabrika kienu jipproduċu l-konserva prodott wieħed biss. Aħna llum nipproduċu il-fuq minn 100 prodott differenti. Però mbagħad inbidlet. Ekku. Ovvjament, change is constant. Jiena hekk ġejt mgħallem u mhux nippritka biss imma wettquha. Fil-fatt jekk inti ma tatax ruħek għaċ-ċirkostanzi, inti tispiċċa tmur lura. Ta' lura. Mhux hekk. Allura inbidel il-gvern, policies differenti, il-gvern kien beda jgħid isma' l-import substitution hija xi ħaġa li m'għadix tajba għal żminijiet ta' dak iż-żmien u bdew jissemmew illi nidħlu wkoll fl-Unjoni Ewropea. U allura hemmhekk kellna deċiżjoni oħra importanti x'nieħdu jiena u hija. Fil-fatt aħna f'1990 iddeċidejna illi nibnu fabrika b'dimensjoni mhux ta' Malta jew Għawdex, b'dimensjoni Ewropea. Aħna isma' għadna tinsix dan kien iż-żmien fejn kien f'Malta kien hawn dibattitu kbir nidħlu ma nidħlux min jaf sa jsir u ma jsirx. Aħna minn dan kollu injorajnieh, għadna isma' dan xi darba ħan neħtlu fl-Unjoni Ewropea u allura aħjar nkunu preparati u nagħmlu l-investiment li jassikura mhux biss il-ġenerazzjoni tiegħi ma l-ġenerazzjoni ta' warajja li jassikura il-negozju tagħna jkollu continuity. Sa dan iż-żmien, l-istruttura tan-negozju, għax inti naħseb sakemm kienu il-papa tiegħek kienu tliet aħwa, naħseb bħala governanza huma kienu hekk. U intom meta ħadtu inti uħuk, appajtu bl-istess sistema? Le, assolutament le. Fil-fatt, jiena u Michael konna tnej, u allura meta tkun tnej trid tara kif ħatamel governanza biex tevita li jkun hemm xi konflitti. Fil-fatt mill-bidunet aħna ingaġġajna, konna fortunati illi gaġġajna bniedem li kien Malti illi għal 30 sena qasam il-fliegu ben Malta Għawdex kuljum għal 30 sena, illi dan kien direttur magħna u kien ipparteċipa kuljum ma kellux magru, ma l-komplement kien kellu l-istess konna nismaw bħala ħuna. Bil-fors, meta bniedem jurikom daqshekk lejaltà. Ekku, eżattament, ġifieri, u għadna b'rispett għadu magħna għadna nirrispettaw u jirrispettana. Ovvjament, issa illi qed ngħaddu għal-raba ġenerazzjoni, qed nadegwaw ruħna wkoll fil-governanza biex nippreparaw anki għal din il-realtà ġdida, għax illum ir-realtà minn meta tlaqna ħna 40 sena ilu ukoll inbidlet, allura. Christian, inti x'tiftakar minn dawn iż-żminijiet għax inti twilit f'negozju li kien kiber. Bħal kull negozju tal-familja, ħafna mill-li kienet jgħid il-papa, dak jinġar u ssibu fil-familja. Vordiri niftakru jsemmi daw l-istajjer meta nkunu jew qegħdin niklu jew xi darba l-ħadd fil-weekend, il-ftit li kien ikun magħna, u jirrakkontalna ftit l-istorja tal-familja tagħna. Imma kont involvi ruħek fl-operati, ġifieri kont tmur miegħu kont tgħin. Mela, niftakarni meta kelli 6-7 snin l-inċentiv tal-pocket money imma li nara lill-papa tiegħi. Aħna lill-papa iva kien ikun magħna imma iktar kien ikun ix-xogħol milli kien ikun id-dar. Allura waqt il-holidays tas-sajf li tmur tagħmel ftit ħin u xejn tkun qed tara iktar il-papa u għandek l-inċentiv tal-pocket money, dik xi ħaġa li dejjem oġbitni u dejjem urejt interess fiha.
ma' żminijiet kif semma tajjeb, il-kumpanija tagħna nbidlet, bdew daħlin iktar dinamiżmu, change is a constant, vordiri id-dinamiżmu li għaddejna minnu fil-kumpanija, u mbagħad iktar il-qudiem xejn investejna fil-kumpanija fil-fabrika l-kbira, u anki bdejna niddiversifikaw ukoll f'prodotti oħrajn li mhux biss relatati mat-tadam. Hemmhekk fej kien hemm iktar dinamiżmu u dħalna iktar sjajjena u ħuti fir-realtà tan-negozju. Waħda mill-affarijiet hija llum il-ġurnata il-fabrika tagħna dawwarnija wkoll f'attrazzjoni, vordiri qed indawru fabrika f'attrazzjoni turistika, aħna qegħdin f'Għawdex, noperaw f'Għawdex, it-turiżmu importanti għaż-żewġ gżejjer aħseb wara għall-gżira żgħira bħal Għawdex u li ikollna viżitaturi jiġu jarawna u tiskanta l-opportunitajiet li jġibu magħhom mhux biss dak li jkun qiegħed holiday, imma jiġu ħafna nies u huwa sors ukoll ta' kontatti ġodda u idejat ġodda. Il-kumpanija llum il-ġurnata ma bqajniex inħarsu biss lej il-proċessar tat-tadam u ta' affarijiet tal-ikel min-naħa ta' aspett tal-agrikoltura biss, imma diversifikajna wkoll dħalna fis-settur tal-ħalib. Fejn nipproduċu l-ġibniet tradizzjonali, l-irkotta, yogurts u ħafna ġobon tradizzjonali ieħor. Meta tħares lura tara li kull ġenerazzjoni mill-ewwel waħda sat-tielet waħda għamlu affarijiet li l-negozju ħaduh f'dimensjoni oħra. Fi ftit kliem għaliex qed jerġa' jgħaddilna l-ħin. Fi ftit kliem, ir-raba' ġenerazzjoni x'se tagħmel biex in-negozju tieħdu f'dimensjoni oħra b'riżultat? Mela, kif ħarsu ta' qabilna il-negozju li jgħaddi lill-ġenerazzjoni partikolari, dak huwa vjaġġ. Il-ġenerazzjoni li tkun qiegħda timmaneġġja dak in-negozju tittara kif tgħaddih lil ta' warajja u tipprova tkabbru along the way. Jiena u ħuti qegħdin tlieta, it-tlieta li aħna għandna tfal, vordir il-ġenerazzjoni kil-bambin irid li jmiss tiġa qiegħda in the process. Ovvjament inħarsu il-qudiem biex inkabbru u narġgħu nidħlu f'ċertu setturi li ma' żminijiet jista' jkun li minħabba eżiġenzi u l-kambjament li kien hemm fl-istorja tal-familja tagħna jista' jkun li warrabnihom. Vordiri rridu nkomplu nsaħħu l-element li għandna fih fejn jidħol li proċessar tal-ikel u t-turiżmu fl-ambitu tal-industrija. Imma wkoll lej setturi oħrajn dak marittimu u t-trasport pereżempju u iktar anke lej il-proprjetà. Vordiri l-ambizzjoni li aħna nkabbru u inħarsu lej setturi iktar differenti qiegħda hemm u thank God ħuti jibbekkjawni wkoll b'idejat u innovazzjoni kif nistgħu nħarsu lej swieq oħrajn u setturi ġodda. Żewġ kummenti qosra imma naf li għalik John il-mama tiegħek għamlet sforz li qatt ma tista' tinsih għaliex żammet in-negozju kieku ma ħadiġ dak il-pass li daħlet għalih. Illum m'għandkomx li għandkom. U inti Christian għandek ukoll l-tziju tiegħek li taraħ bħala bniedem li tagħkom opportunità. Iva, tziju tagħna Uncle Michael għadda il-karriera tiegħu tista' tgħid ħadem daqskemm ħadem il-papa, mhux bniedem miżżewweġ, m'għandux familja dejjem ralilna u trattana qisna tfal tiegħu. U għaddilna s-sem kollu li kellu fil-negozju għaddeħ lill-ġenerazzjoni li jmiss. Vordiri huwa għan nista' ngħid nobbli ħafna li għaddihulna. Nobbli u għamel dak li kien hemm bżonn isir biex in-negozju jibqa' jissaħħaħ wara kollox. Reġa' għaddilna l-ħin. Imma l-inqas wasanna sal-ġurnata tal-lum, Christian xtaqt li iktar ikolli ċans li nitkellem għax żgur li għandek ħafna affarijiet oħra x'tista' taqsam magħna. Imma kienet speċjali li kienet l-ewwel darba li kellna negozju ta' familja Awċija. U l-ewwel darba li kellna storja li kellna nagħmluha fuq żewġ programmi. Nirringrazzjakom ħafna, nixtieqilkom is-saħħa, kuntentizza u li tkomplu tkattru u tuna prodotti ta' kwalità. Grazzi.